Meta bil-kuraġġ tasal fejn trid. Xempju ħaj huwa dan l-anzjan Franz Piteri ta' 63 sena. F'ħajtu tilef 3 tfal, 2 meta kienu għadhom trabi, Georgina u Marija, u wieħed meta kellu 24 sena, Norbert. Tilef ukoll lil martu meta kienet għadha żgħira u għal ħafna żmien kellu jrabbi waħdu it-tfal l-oħra tiegħu. Qasir żmien aktar minn tal-mara l-istess barda ħadet lill-ibnu wkoll. Għadek tkun kommos inti minkejja li sar jgħaddan żmien. Tifel xi ħaġa kif jiraf. Wara il-mewt ta' martu sab lil Carmen li kienet it-tieni mara lih u t-tieni għal uliedu. Iżda din mardet ukoll bħalissa tinsab rikoverata fl-isptar Mater Dei. Ir-rispett qed nagħti jula biex billi ngħid rispett illi mmur bej 5 u 6 darbit fil-ġimgħa l-isptar ħdejha. Anke meta ma tarafni xorta imma ħafna drabi li tarafni u tieħu gost bija. Meta l-anzjan spiċċa waħdu għax it-tfal iż-żewġu, iddeċida li jibda jmur il-ġim. Għall-ewwel prova l-bodybuilding, iżda minħabba li ta' tiegħu iddeċida li jmur għal powerlifting. Peress ix-xogħol tiegħi kien jebes fil-ġebel u baħar, eċetera. Ma dejaqniex il-ħadid. Kont narawhom jikkompetu darba ħajruni biex noħu sehem. Din is-sena biss Franz Piteri ħasem f'10 kompetizzjonijiet internazzjonali fejn kiser ir-rekord tiegħu stess u refa' total ta' aktar minn 400 kilo. Dan u l-messaġġ ta' dan l-anzjan għall-anzjani kollha fi żmien il-miliet. Jekk jiena noqgħod u noqgħod ngħidha xi ħasra wax it-tifel wax il-mara, ovvja ħanqattamil li tinkista. Però jekk naqbad il-karozza u noħroġ u mmur x'inkien fejn hemm ħbieb, fejn hemm xi ħadd tal-età tiegħi u noqgħod neħu drink jew nitkellem ftit, assaġġ ngħin ruħ.